Il-Ministru jinborġ jidher li anke fil-każ tal-proġett f'Santa Lucia fejn se tkun qed tinbena mina u roundabout minflok it-trakka tal-ġiri u s-siġar li hemm bħalissa qed jinjora għal kollox il-kritika u l-alternattivi li jeżistu. Mistoqsim il-ġurnalisti li kwatawlu waħda mis-soluzzjonijiet li għamlet għaqda ambjentali fl-aħħar sigħat, jiġifieri li l-mina tista' tisboq dejn il-binja ta' kumpanija tal-istampar u prova jirridikolhom billi-nnota li hija NGO ġdida. Għalix l-infrastructure Malta mhux qed tikkunsidrati, ħanajdu hekk. Qed nifhem li din l-NGO partikolari twildet jumejn ilu. Nfakkar li dan il-permess ilu maħruġ madwar 6-7 xhur. Jinborġ qed jitkellem l-għada li żewġ għaqdiet ambjentali Save Santa Lucia Open Spaces Network u Extinction Rebellion għamlu velja f'Santa Lucia u jidher ċar li anke f'dan il-każ il-Ministru se jibqa' għaddej minn fuq kulħadd. Mistoqsi jekk f'dan il-proġett u f'dak ta' Central Link fost oħrajn setax kien hemm aktar konsultazzjoni, il-Ministru jinborġ qal li d-deċiżjonijiet li jridu jittieħdu se jittieħdu. Il-proċess ta' konsultazzjoni huwa perjodu fejn matul n-nies tista' tikkummenta għandek l-awtorità tal-ippjanar li titkellem ma' kulħadd tisma' lil kulħadd eventwalment fir-rule of law fis-Stat tad-dritt jittieħdu d-deċiżjonijiet. Do you feel though that the only message that you're giving residents is this is the price of progress? No, ma ħsibx dak qed tgħidu inti. U fl-istess waqt li madwar Malta l-qerda tas-siġar tkompli, il-Ministru jinborġ saħansitra ddikjara li s-sentiment tal-Gvern huwa wieħed favur l-ambjent. Naħseb illi il-poplu in ġenerali huwa favur infrastruttura aħjar, nemmen illi il-poplu wkoll huwa sensittiv għall-ambjent u għal anke s-siġar u dak huwa l-istess sentiment tal-Gvern u tiegħi personali. Dan qalu l-għada li l-Ministru tal-Ambjent Jose Herrera iġġustifika tqaċċid tas-siġar. Dawn huma siġar ċertu maturità, siġar storiċi u nifhmu wkoll l-għata n-nies. Però inti trid tibbilanċja. Nistgħu l-pajjiż ma jkollniex infrastruttura aktar b'saħħitha meta għandna l-popolazzjoni qed tiżdied bil-mod li qed tiżdied, meta għandna dan l-investiment, meta għandna l-clogging tat-toroq tagħna. Naħseb li hemm bżonn li jsiru dan ix-xogħlijiet. Dawn il-proġetti u r-rabja li ġabu magħhom ħolqu wkoll gergir intern fih dan il-Gvern għalkemm il-Ministru jinborġ jipprova jwassal il-messaġġ li l-Gvern suppost huwa maqut. Għandna informazzjoni li l-Kabinett ma kienx informat bl-ammont ta' siġar li se jinqalgħu fil-proġett ta' Santa Lucia. Għaliex? Il-Kabinett ma jiddiskutix il-permessi, sera rasek li l-Kabinett kollu huwa favur dan il-proġett. Iżda l-fatti juru mod ieħor. Il-Ministru Xikluna waqt press conference qal li twessiħ ta' toroq wis probabbli jinkoraġixxi iktar użu ta' vetturi privati. Taqbel miegħu? Il-Ministru Xikluna qal ħafna affarijiet oħrajn ukoll. Dan apparti messaġġ tal-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo li fuq Facebook is-sibt li għadda kiteb hekk. Mhux siġar jew toroq, iżda siġar u toroq, mhux infrastruttura urbana jew ambjent naturali, iżda torbot flimkien siġar, ġonna u pjanti fl-iżvilupp urban. Singapore ilhom iżjed minn 50 sena li qabdu din it-triq. Sigħat biss wara l-protesta kontra Central Link anka Stefan Buontempo kiteb l-affarijiet li l-Gvern jagħmel iħallu impatt kbir fuq is-saħħa tagħna. Għalkemm dan tal-aħħar ma semmiex l-qerda tas-siġar speċifikament, il-ħin li nkiteb dan il-messaġġ wassal lil ħafna biex jaħsbu li din kienet botta indiretta.